Benny kien raġel mimli mħabba. Hekk iddeskriva lil Benny Qasa l-arċipriet tal-Isla Father Robin Camilleri quddiem mijiet ta' persuni li nġabru biex iselmulu għall-aħħar darba fil-kolleġġjata Bażilika Marija Bambina tal-Isla. Waqt l-omelija Father Charles Cordina innota li Benny għex ħajja mimlija u kien jagħti l-kontribut tiegħu f'kollox u li qatt ma ħalla l-ħidma tiegħu tbiedu minn familtu. Iċ-ċelebrant żied li Benny għandu jservi ta' tagħlima biex inżommu lill-familja fil-qofol ta' dak kollu li nagħmlu. Kienu bosta tal-membri tal-klabs tal-futbol u tar-regatta fl-Isla li tagħhom Benny serva bħala president għal xi żmien li kmieni sibt filgħodu wkoll sebħu fuq it-suntier biex jagħtuh l-aħħar tislima. Is-segretarju tal-klabb tar-regatta tal-Isla Omar Vella qal ma' One News li fil-qofol tal-ħidma ta' Benny dejjem kien hemm l-Isla, il-lokalità li fiha trabba u li kien iħobb b'imħabba kbira. Kien bniedem qalbu kbira u li l-Isla kien iħobba ħafna, l-Isla ġenerali kien iħobba ħafna. Aħna kellna l-fortuna li kien il-President tagħna u ma ninsew qatt dak kollu li għamel mal-klabb tagħna. Viżibilment emozzjonat l-attur Pier Bonello stqar li qisu tilef lil ħuħ għaliex kien propju Benny li introduċih għad-dinja tad-drama. U mill-familja ta' deletna tirextaw, kien ħajja lili u bdejna mbagħad u rabbatini li konna nirrextaw, mbagħad ftit pass kbirna, mbagħad iffurmajna l-kumpanija. L-attriċi Dorincini rrakkontat memorja ħelwa li se tibqa' tiftakar meta kienet qed taħdem fuq produzzjoni komika ma' Benny. Kont irrextajt miegħu darba. Konna kelli play, ma nistax niftakar imma xi ħaġa biċ-ċurket u waqt il-play kien nesa ċurket u tax kien konna tħaq. Wara ħajja msawra minn ħidma f'bosta setturi u li matula ħalla impatt fuq bosta, l-attur Tony Vella stqar illi bla dubju huwa meritat li Benny jistrieħ fis-sliem. Kien imdaħħal f'ħafna affarijiet, għamel ħafna ħidma, mhux biss fir-raħal tiegħu ma madwar Malta kollha, u issa naħseb jistħoqlu jistrieħu x'hekk u jistrieħ ant il-mulej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.